Wara l-aktar kmieni din il-ġimgħa, il-Kabinet wera s-solidarjetà sħiħa tiegħu mal-eks deputat Prim Ministru Chris Fearn kien hemm persuna b'affiljazzjoni mal-Partit Nazzjonalista li talbet lill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika biex jinvestiga dan l-aġir tal-amministrazzjoni politika kollha ta' pajjiżna. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista li kellu fuq One Radio. Hawnhekk il-Prim Ministru kienet jitkellem dwar l-aħbar li l-kumpanija Stewart Healthcare allegatament kienet tagħmel kampanja ta' tfigħ ta' tajn u allegazzjonijiet folots fil-konfront ta' Chris Fearn. Dr. Abela innota l-ipokrezija tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Jużaw l-alleati li jaħdmu fil-periferija tal-partit issa dan ma tantx ta' jaħbideh minn kien għaliex huwa ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Persuna li fl-elezzjoni tal-2017 ikkandidat ruħha mal-Partit Nazzjonalista. Persuna illi naħseb għandha ma tantx għandha lill-Partit Laburista u kull miljon li ta' fih għal-qalba, imma li fuq statement tant importanti tal-Kabinet tal-Ministri imur jirrapporta lill-Kabinet kollu. Dawn huma ir-realtajiet ta' dak li qed joffri l-Partit Nazzjonalista illi juri ħaġa ma fil-verità nafu illi ċertament m'għandux l-interessi ta' Mr. Fearn għal-qalbu. B'rapporti fil-medja lokali irrapportaw kif dan Muħad Ħlief ħatem Beppe Fenekadami kif inkassar li kontinwament jattakka lill-Partit Laburista u l-esponenti tiegħu waqt li qishom bħala injoranti. F'Mejju li għadda kassar li wkoll jitkellem fl-attivitajiet tal-establishment nazzjonalista ħeġġeġ lin-nies flimkien mad-deputat nazzjonalista Albert Buttigieg biex ma jivvutawx lill-Partit Laburista. Il-Prim Ministru ġa fakkar ukoll kif il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kap Bernard Gregg u l-ex-kap Adrian Delija fetħu kawża biex l-avukat tal-Istat ifittex personalment lil Chris Fearn u lilu biex ħallsu is-somma ta' 400 miljun euro. Bis-sentenza ta' din il-kawża se tingħata il-ġimgħa d-dieħla. Forsi l-poplu qed jgħid imma ma kontux qed titkellmu dwarha dil-azzjoni li ilha minn Diċembru l-għadda pendenti. Forsi ma tkellimniex biżżejjed dwarha, illum nitkellem iżjed imma dwarha, għaliex hija azzjoni li weġġet, hija azzjoni li saret biex tipparalizza l-ħidma tal-Kabinett, biex tipparalizza l-ħidma taċ-ċivil. Fl-intervista tiegħu waqt il-programm Sibt il-Punt, Dr. Abela innota l-integrità li għandu Chris Fearn kif ħareċċar waqt il-pandemija u kemm ħadem favur il-poplu kollu Malti u Awċi. Il-Prim Ministru Abela sostna li hu ixxukjat dwar dan l-attak fil-konfront tal-ex deputat Prim Ministru. Ixxukjaw għaliex kull min qiegħed joffri s-servizz tiegħu lill-pajjiż. U dak li nista' ngħid li dwar Chris huwa rajtu dejjem jagħmlu bl-aktar mod rett u integru professjonalità. Qas tistenna illi għax inti tkun qed tiddefendi l-pożizzjoni ta' pajjiżek għax tkun qed taġixxi favur l-Istat Malti. Ikun hemm xi ħadd li mqar jgħaddilu minn moħħu illi jagħmel dan it-tip ta' attakki mill-iktar insensati u kattivi. Dr. Abela sostna kif dwar dan u talab l-investigazzjonijiet meħtieġa fejn għaqad ukoll il-Kabinet tal-Ministri u l-Grupp Parlamentari Laburista f'dawn it-talbiet waqt li Chris Fearn talab ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga. Dr. Abela sostna ukoll li l-Gvern talab lill-avukati fl-arbitraġġ internazzjonali biex jekk ikun hemm flejjes mill-konċessjoni tal-isptarijiet li setu intużaw biex ikun hemm dan l-attakk jintraddu lura lill-poplu Malti u Awċi.